Qed naraw realtà illi qed jgħixha kulħadd anke l-aktar affarijiet bażiċi qegħdin jolgħu. Hekk iddikjaraw is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u x-Shadow Minister Janice Ketkuti f'konferenza tal-aħbarijiet illi saret it-tlieta wara nofsinhar, fejn għal darb'oħra il-Partit Nazzjonalista kompla jenfasizza kemm l-olli tal-ħajja għandha tiġi indirizzata. Michael Piccinino stqarr illi qed ngħixu f'pajjiż fejn il-Gvern falla għaliex il-priorità tiegħu mhix li jissalvagwardjaw l-interessi tal-poplu Malti Wawċi imma li jipproteġi lil dawk ta' madwaru. B'kuntrast, il-pajjiż għandu l-Partit Nazzjonalista li qed jipprovdi s-soluzzjonijiet għal familji Maltin Wawċin għaliex il-familji, l-anzjani u ż-żgħażagħ fost l-oħrajn huma fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista. Aħna għandna lilek bħala priorità. Aħna nixtiequ li l-Gvern minn issa jimplementa daw is-soluzzjonijiet ħalli jgħin lilek tiffaċċja il-problemi li qegħdin jaffettwak. Minflok, il-Gvern huwa iktar moħħu biex jipproteġi lilu nnifsu, biex jgħaddi liġi biex jipproteġi l-ministri tiegħu milli biex jgħin lilek u iktar moħħu biex jipproteġi l-ministri anke dawk li jkunu ħassew li għandhom għalfejn jirreżenjaw milli jipproteġi lilek milli jagħti allura is-soluzzjonijiet lilek għall-problemi tiegħek. Min-naħa tagħha Janice Ketkuti spjegat illi l-għoli tal-ħajja hija realtà illi qed jgħixha kulħadd fejn spjegat illi minn eżerċizzju illi wettaq il-Partit Nazzjonalista huwa evidenti illi l-ħajja għoliet b'mod sostanzjali tant illi mill-2020 xirja ta' affarijiet bażiċi telet minn 65 euro għal 90 euro. Ispjegat ukoll illi jew minn lanqas jaffordja dak li huwa bażiku filwaqt illi jkollu jażel li ċaħħad lil uliedu minn ċertu attivitajiet u anke jonqos milli kabbar il-familja tiegħu. Dawn l-għoliet tal-ħajja mhux qed jgħixhom persuna li qiegħed f'ċertu sitwazzjoni ekonomika, dawn il-prezzijiet qed ngħixuhom kollha kemm aħna li rridu ngħixu flimkien mal-familja tagħna. Jiena bħala meta nisma' anke li nara li ħafna nies qed jażlu li jkollhom inqas ulied. U jgħidulek iva jiena ma naffordjax illi nonfoq dawn il-flus kollha, jiena ma naffordjax illi t-tifel tiegħi, t-tifla tiegħi nibathom affarijiet ta' sports wara l-iskola, affarijiet ta' mużika. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista jippreżenta numru ta' proposti sabiex jittaffi l-pis tal-għoli tal-ħajja minn fuq il-familji Maltin u Wawċin. Dawn il-miżuri jinkludu it-tneħħija tat-taxxa fuq kull żieda li tingħata fil-pagi u l-pensjonijiet għall-għoli tal-ħajja, tax credits għal min ħaddem bħala għajnuna biex iż-żieda illi jagħtu fil-pagi tal-ħaddiema jieħdu għalura fit-tnaqqis fit-taxxi għalli jkunu jistgħu jinvestu aktar u joħolqu aktar impjiegi. Il-ħolqien ta' Fond Nazzjonali illi jagħti appoġġ finanzjarju lill-operaturi illi jimpurtaw u jesportaw sabiex jitnaqsu l-ispejjeż illi qed iwasslu għall-għoli tal-ħajja u bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna bil-ħsieb illi jkollna jobs ta' kwalità.